Apparti il-miet tal-uf ta' euro fi ħlasijiet illegali biex intrebħu kontratti għax-xiri taż-żejt, il-każ ta' tixħim bla rażan fl-Ena Malta taħt gvern preċedenti kien jinvolvi wkoll loti ta' rigali b'valur għoli l-uffiċjali tal-Ena Malta. Waqt il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi George Farrugia żvela kif loti ta' rigali ma kienx jinvolvi biss l-alloġġ li ngħata lil Tonio Fenek u ż-żewġ alloġġi li ngħataw lill-Partit Nazzjonalista. Fl-2010 George Farrugia nefaq aktar minn 3,000 euro f'pitturi lill-ogħla uffiċjali tal-Ena Malta. Edmund Baldacchino painting 1226. Painting. Pittura. Antoine Gallia painting ukoll 999 u Carl Camilleri kienet print 1135. F'dik l-istess sena nefaq aktar minn 1500 euro f'rigali għad-dar mill-istabbilimenti Koze Casa. Fl-2011 l-aġent Malti tal-kumpanija Tozza u Trafigura, George Farrugia, xtara diversi rigali oħra, fosthom liċ-Chairman tal-Ena Malta William Spiteri Bailey u għal darb'oħra liċ-Chief Financial Officer Antoine Gallia. Għandek Antoine Gallia cufflinks 997, William Spiteri Bailey cufflinks 1044. Fl-2012 komplet din ix-xirja. Għal darb'oħra aktar minn 2000 euro fuq l-istess żewġ uffiċjali tal-Ena Malta. Lil William Spiteri Bailey taħpinna ta' aktar minn 300 euro u lil Antoine Gallia kien taħar loġġ li jiswa 1300 euro. Lil Ray Attard, ex-kap eżekuttiv tal-Ena Malta, u Pippo Pandolfino, ex-Chief Financial Officer tal-Ena Malta, George Farrugia kien itjom rigali ta' 600 euro kull sena. Ma naqsux lanqas ir-rigali lill-ex-Chairman Alex Tranter. Alex Tranter li kien jieħu approximately isu xi 700 euro. George Farrugia qal li fis-snin ta' qabel l-2010 xtara diversi rigali tad-deb minn ta' Zoppardi Jewelers. Fost l-oħrajn għal Tancred Tabone, Frank Sammut u Alfred Mallija, li l-tlieta li huma tixxaħmu bi flejjes kbar fuq kuntratti għax-xiri taż-żejt. Ray Ferris, ex-Chief Project Officer tal-Ena Malta, li allegatament talab għal flus biex il-Petroleum Division timbih lill-kumpanija tal-familja Farrugia, ingħata rigal ta' aktar minn 8,000 euro. Il-negozjant taż-żejt George Farrugia kien jintalab ukoll ħallas għal parties tal-Ena Malta u l-MOBC li bħala total nefaq fuqhom aktar minn 2000 euro. Farrugia qal il-kumpanija tal-familja Jones Garage li tagħha kien sar kap eżekuttiv fl-2009 biss ħalset mal-40,000 euro fuq rigali. Fil-2009 bħala rigali ta' żmien il-miliet intefqu xi 40,000 euro rigali. Minn naħa ta' Jones Garage. Kien f'dan il-ħin li George Farrugia għall-ewwel darba żvela kif qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 ta' donazzjoni ta' 2000 euro għal kampanja elettorali tal-ex Ministru Ostingat li dak iż-żmien kien responsabbli mill-Ena Malta. Hija kien batni kien hemm attività tal-Partit Nazzjonalista organizzata minn Ostingat u hemmhekk kontajt donation ta' 2000 euro. Meta kienet dinek jogħġbu? 2008. George Farrugia bawa ma qalx għaliex minn fost il-kandidati kollha l-elezzjoni ġenerali kien għażel li jagħti donazzjoni lill-Ostingat. Qal biss li waqt l-attività kien staqsa lil helpers ta' Ostingat li min kellu jgħaddi l-flus indikawlu persuna li eventwalment ħal 2000 euro ta' George Farrugia. Farrugia meskludix li din il-persuna ma kien ħadd li fit-tifel tal-ex Ministru Gatt. Inti tajthom lil min? Ajjutant tiegħu minn xi ħadd jiġi minnu? Jien naf jew it-tifel ma nafx min kien. It-tifel. Iwa ftakarx li tajt 2000 euro f'kampanja elettorali. Kif kont taf il-min kellek taddihom dawn l-2000 euro? Saqsejt. Indikaw lil xi ħadd u għaddejthom.